3 snin ilu l-ħajja tal-familja Paċ Grima inbidlet minn lejla l-nar. Sam, it-tifel iż-żgħir, marad bil-Leukemia. Wara li beda jingħata l-kura Sam fiq, iżda f'Novembru li għadda reġa' nħakem mill-istess marda. F'Rainbow Ward iltqajna ma' Sam u Ammu Roberta. Huwa żmien twil ħafna u ibes, żmien ibes għax it-tifel ikun ma jiflaħx ħafna. Però nippruvaw speċi ta' nagħmlu minn kollox biex ikun tajjeb. Ibsa, ma nafu li hemm tama. Minkejja l-ġieħ u dbatija li għaddej minna fl-età ta' 7 snin tispikka tbissima innoċenti fuq fommu. The nurses take care of me and if I have fever or if I have a cold they take care of me. They play with you as well, even your mother? Yes, the students play with me. They are nurses. They are young nurses. They go for exams. Ftit tal-ġimgħat oħra Sam se jingħata l-kura fl-Londra. F'dan iż-żmien diffiċli Sam u l-familja tiegħu jingħataw l-għajnuna mingħand Puttino Cares. Fejn mingħajr Puttino kieku impossibbli li nkunu kollha flimkien bħala familja. Għax aħna dejjem flimkien anki hawn, ġifieri. Dik il-ħaġa li sserraħ moħħok tajt taf li ħajkollok post fejn toqgħod. Ma jkollok bżonn tħallas kważi xejn għax l-appartamenti orkejt titħallas għall-ikel, titħallas għal ħafna affarijiet, imma jisek iserraħ moħħok tajt għandek saqaf fuq rasek meta toħroġ mill-isptar. Għaldaqstant Reni Zerafa minn Puttino Cares appella biex il-Maltin jgħinu lil Puttino bil-għan li jgħinu aktar pazjenti. Peress li qed isjifru bejn 60 u 90 a month, aħna nixtiequ li jkollna dal proġett qrib iċ-ċentru ta' Londra. Dan il-proġett jinvolvi eżatt ġifri aktar appartamenti. Jinvolvi li jekk nagħmluh ikollna bejn 30 to 40 apartments. Sam ukoll appellat sabiex kulħadd jgħin lil Puttino kif jista'. Filwaqt li kellha wkoll appell għall ġenituri. L-appell tiegħi huwa li tgħix ġurnata b'ġurnata, tapprezza dak kollu li għandek. Speċjalment it-tfal. U tuhom dak li għandhom bżonn dejjem. Sam rrid jgħid grazzi lil dawk li jgħinu lil Puttino Cares, lill-familja u lill-istaff ta' Rainbow Ward. Thank you.